Il-qalba li għamel pajjiżna mill-heavy fuel oil għal gas naturali fit-tħaddim tal-power stations ta' Malta waslet għal tnaqqis enormi tal-kubrit u ta' kull xorta ta' metalli li kienu joħorġu fl-arja mill-ħruq tal-heavy fuel oil. Dan joħroġ minn statistika dettaljata pubblikata fl-aħħar jiem mill-Eurostat li turi li f'perjodu ta' 6 snin il-kubrit li kien joħroġ mill-power stations tal-Marsa u ta' Delimara naqas minn 7,584 tunellata fl-2012 għal 5 tunellati biss fl-2017. Dan ifisser li fl-aħħar snin il-kubrit li kien joħroġ mill-power stations naqas b'aktar minn 7,580 tunellata. Ir-rapport tal-Eurostat ikkonferma l-weda tal-Prim Ministru Joseph Muscat li bl-għeluq tal-Power Station tal-Marsa u bil-proġett tal-Power Station tal-Gas, il-livell tal-kubrit kien se jisparixxi kważi għal kollox. L-istatistika tal-Eurostat turi wkoll li naqas b'mod drastiku it-trab iswed fin li kien joħroġ miċ-ċmini tal-Power Stations. Trab li lajn ma tarax iżda li jagħmel ħsara kbira lis-saħħa tal-bniedem. Fil-fatt, iċ-ċifri juru li partiċelli magħrufa bħala particulate matter naqsu minn 556 tunellata fl-2012 għal 36 tunellata fl-2017, jiġifieri tnaqqis drastiku ta' 520 tunellata, jew inkella 15-il darba inqas. Miċ-ċifri tal-Eurostat joħroġ li llum il-problema ta' tniġġis fl-arja f'Malta ġie l-aktar mit-traffiku. Da minkejja li fl-2017 ġie reġistrat tnaqqis ta' 21 tunellata fil-ħruġ tal-emissjonijiet mill-karozzi meta mqabbel mal-2012.